Ir-retorika u l-kliem sabiħ huma l-ingredjenti li jużaw kull darba l-Ministri ta' Robert Abela meta jsibu ruħhom f'pożizzjoni skomda fejn m'għandhom xejn aktar xi jgħidu u dawn qed jużawhom kull darba li jkunu mistoqsijin dwar il-greylisting fost l-oħrajn. Kważi xahar wara li sar magħruf li l-FATF kienet poġġiet lil Malta fuq il-lista l-griża, il-Gvern qed ikompli jħalli lill-poplu Malti kompletament flama dwar x'wassal biex pajjiżna sab ruħu fuq din il-lista xejn prestiġjuża. U għall-mistoqsijiet dwar dan, il-Ministri iwieġbu dejjem bir-retorika. Fuq xiex ġiet greylisted Malta? L-importanti li nkunu qed niġbdu ħabel wieħed fl-interessi ta' pajjiżna. Wara li l-Ministru tal-Edukazzjoni Justin Caruana approvat id-dur mal-lewża l-ewwel darba, Net News reġa' prova jieħu tweġiba li tagħmel sens għall-mistoqsija tagħna. Tix tweġibni qed nistaqsik fuq xiex ġiet greylisted. Mela, aħna pajjiż wieħed, poplu wieħed u għandna sens ta' patriottiżmu li għandu jipprevali qabel kollox. U anke wara din it-tweġiba mhux tweġiba, il-Ministru baqgħet tinsisti li ma tajtx min jew xiex wassal biex pajjiżna ġie greylisted u saħansitra tefata fuq il-ġurnalista. M'intix ħatajli fuq xiex ġiena greylisted? L-importanti huwa li bħala poplu wieħed inkunu maqudin biex niddefendu l-interessi ta' pajjiżna. U inti bħala ġurnalista għandek dmiru dover illi tgħin. Malta ġiet greylisted fit-23 ta' Ġunju u sal-lum xahar wara il-Gvern għadu ma ħax responsabbiltà ta' dan. U wisq anqas ma ta' raġunijiet li natawlu mill-FATF li waslu għal dan il-greylisting.